l-Ewropa qed issejjaħlek ismaħħa u l-Partit Nazzjonalista li l-kandidati tagħna u lili se ssibuna dejjem magħkom għax il-Partit Nazzjonalista mhux biss inissel fik imma fiduċja, mhux inkwieti xettel fik imma serħan il-moħħ, mhux jabbik biħtih ta' qalb imma jagħtik it-tama u entużjażmu għall-futur tiegħek, tal-eżis tiegħek, tal-belt jew raħal tiegħek. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg waqt il-laqgħa li saret fil-Mosta fil-ġimgħa ta' żewġ elezzjonijiet importanti għal pajjiżna fejn fakkar fil-pjanċar li għandu l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista kulħadd jaf kif jaħdem. Jaħdem bi pjan. Jaħdem billi l-ewwel jistudja, jiddjaloga, jiddiskuti, jikkonsulta. U għalhekk irridu nagħmlu dan l-istudju. U dan l-istudju jsir f'kull lokalità. Xi jfisser dan l-istudju? Dan l-istudju jfisser li fid-deċiżjonijiet li nkunu qegħdin nieħdu, nkunu qegħdin dejjem impoġġu l-interessi tar-residenti ta' min jinvesti fil-lokalità importanti ħafna, imma wkoll tal-lokalità innifisha. Bernard Gregg fakkar kif fl-aħħar snin rajna gvern li ħalla ħerba sieħa fil-Mosta. Mhux biss għamel ħerba, imma se jħalli ħofra ta' djun li minħabba fihom se jbatu il-Mostin. U ħerba fuq kull livell lokali. Għan-nuqqas ta' ħaddieħor tal-gvern talla sint din bħal-korruzzjoni. Għal-korruzzjoni li għamlu huma meta serqu l-400 miljun ħalla stint. Għax flok kellek tistenna 6 sigħat fl-emerġenza, spiċċajt tistenna 16 siegħa. Għaliex dawn kabru l-popolazzjoni u investiment fis-saħħa m'għamlux. L-istess fit-toroq. Nefqu l-flus u xorta għajna moħlin fit-traffiku. Brabta mal-ambjent Bernard Gregg wiegħed ħidma aktar b'saħħitha favur dan is-settur. Se nindirizzaw l-isfidu wkoll fil-Mosta maħluqa minn żvilupp la rażan fosthom staġnar ta' traffiku, nuqqas ta' parkeġġ, sejjes kontinwi ta' inġenji u storbju. Imma jekk għandna nagħmlu parkeġġ, mhux se nagħmluh ġolwiet tal-Mosta il-parkeġġ nagħmluh post li ma jagħmel ħsara lil ħadd u jagħti servizz lil kulħadd. Dik hija d-differenza, ma rridux neqirdu l-ambjent. Kien hawnhekk fejn Bernard Gregg fakkar fl-importanza li jiġu eletti membri parlamentari Ewropej f'isem il-Partit Nazzjonalista. Jien nitolbok biex l-għażla tiegħek tkun waħda attenta, biex l-għażla tiegħek tkun waħda responsabbli, biex l-għażla tiegħek tkun il-Partit Nazzjonalista. Ma biex nagħmlu dan għandna bżonn il-fiduċja tagħkom. Il-fiduċja tagħkom fil-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Indirizzat ukoll dan id-dialogu l-President tal-Parlament Ewropew u kandidata tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola li qalet li fl-aħħar snin il-membri parlamentari nazzjonalisti dejjem ħadmu favur il-familji żgħażagħ u l-ħaddiema għall-aqwa ġid ta' kull persuna. Minħati għaw il-kandidat tal-Parlament Ewropew MEP David Casa għalli bħalma żewġ rappreżentanti nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew ġabu riżultati mill-aqwa bil-wisq aktar se jkunu qed jaħdmu 3 membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista maqudin għal ġid tal-Maltin. Kellim ieħor kien il-kandidat tal-Parlament Ewropew Peter Aġus li fisser kifu flimkien mal-membri parlamentari eletti se jkun qed jaħdem favur is-sewwa sabiex f'pajjiżna ma komplux naraw aktar sara għall-poplu Malti u Ewċi.